Il-Prim Ministru beda l-messaġġ tiegħu għall-poplu Malti Wawċi billi semma li s-sena li għaddiet kellha diversi mumenti li fiha bdejna noħorġu mill-aktar effetti jibsa tal-pandemija. Saħaq li bil-mod kif pajjiżna amministra l-vaċċin bl-aktar mod effettiv, il-familji setgħu jgħixu eqreb tan-normalità. Il-Prim Ministru Roberta Bela spjega kif l-isfidi ser jibqgħu iżda jqawwulna qalbna hemm kisbiet li pajjiżna rnexxielu jikseb minkejja l-pandemija. Għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja u l-anqas numru ta' nies li huma dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Fl-istess ħin, f'Malta illum għandna l-akbar ammont ta' nies li huma sidien ta' darhom. Dawn huma kisbiet soċjali kbar li ftit li xejn stajna nbassru madwar sentejn ilu. Anzi, mal-mument li faqqet il-pandemija d-bassir kien kompletament bil-kontra. Imma għax ħdimna flimkien, wasalna. Il-Prim Ministru refera tbassir ekonomiku ta' bosta istituzzjonijiet fosthom tal-Kummissjoni Ewropea li qed tara li Malta se tesperjenza l-akbar tkabbir ekonomiku fost l-Istati membri. Saħaq li dan il-Gvern ħaseb u se jibqa' jaħseb f'dawk l-aktar vulnerabbli u ftit wara li l-Gvern estenda l-Covid Rate Supplement, il-Prim Ministru riafferma li se jibqa' jkun ta' spalla għan-negozji. Fl-istess ħin, bqajna naħsbu f'dawk li l-aktar għandhom bżonn appoġġ. Il-pensjonanti u l-persuni b'diżabilità fuq quddiem nett. Konvint li bir-rieda u l-enerġija tan-negozji ta' pajjiżna u l-bżulija u l-ħila tal-ħaddiema tagħna dan kollu nistgħu mhux biss insostnuh iżda insaħħuh u ntejbuh. Minkejja d-diffikultajiet iva li jistgħu jinqalgħu minn żmien għal żmien. F'messaġġ li jenpatizza u jmiss mar-realtajiet tan-nies, il-Prim Ministru qal li se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet b'konsultazzjoni iżda b'determinazzjoni. Għad-Gvern se nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet b'konsultazzjoni iżda b'determinazzjoni. Għax id-deċiżjonijiet kuraġġjużi u sodi kif ħadna sal-lum irridu jibqgħu jittieħdu u mhux ikunu posposti. Hekk għamilna fl-aħħar xhur biex minkejja l-pressjoni internazzjonali ħallejna stabbli l-prezzijiet tal-enerġija, tal-fuel u tal-gass fost oħrajn. Il-Prim Ministru saħaq li fġieħ is-saħħa mentali tan-nies u biex ir-rota ekonomika tibqa' ddur u l-ħajja soċjali u kulturali tibqa' għaddejja ma rridux inkunu arroganti quddiem il-virus tal-COVID-19. Hawn appella biex abbażi tal-pariri xjentifiċi u tal-awtoritajiet tas-saħħa inlaqmu lil uliedna u l-adulti jieħdu l-booster. Għalhekk, daqstant ieħor kruċjali is-sem ta' kull wieħed u waħda minna. Fuq quddiem nett billi naċċettaw l-istedina biex inkomplu nitlaqmu kontra l-COVID-19, partikolarment issa bid-doża tal-booster. Inħeġġeġ ukoll il-ġenituri biex inlaqmu lil uliedna skont il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Hekk inżommu b'saħħitna bħala ċittadini.